Il-funeral se jisir kważi d-ġematin wara li ġie aggredit u konsegwenza tek mit ftit ta' żmien wara. Użama salih jew kif jgħidu l sħabu is sunshine se tal l-aħħar nar il-ġimgħa. Funeral li se jisir fil moskera għal ġdid fis jaw nofs ta' wara nofsinhar. Preżenti għal funeral mistennija jkun hemm raba tal-ġuvni li ġew minn barra. Raġuni ewlenija għalfejn il-funeral se jisir daqsek tard. Intant tibqa l-mistoqsija jekk dan il-kas kien wieħed ta' razzizmu. Ozama nnifsu kien id-dedika ħajtu fil ġdida kontru razzizmu, kif spiegati t-fajla tiegħu Marta Kazmarek f'intervista waqt l-edizzjoni ta' One News fil-Breakfast Show ta' One. reason that Osama to fight it was about this